Ġuvni ta' 27 sena minn Ħal-Tarxien fil-periklu tal-mewt wara li abbuża minn sustanza perikoluża. Il-ġuvni tilef il-kontroll tal-karozza tiegħu tat-tip Renault Megane u baqa' dieħel f'garaxx fi triq il-wied l-imsida għal ħabta tas-1:15 ta' filgħodu. Il-feriti li sofra mal-impatt ma kinux gravi iżda meta ttieħed l-isptar ġiet ċertifikat li l-ġuvni jista' jitlef ħajtu minħabba sustanza perikoluża li kellu fid-demm. U ma sbieħ is-sena l-ġdida taxi nsterqet waqt argument fi triq ix-xatt f'Taslima. Għal-ħabta ta' 6:10 ta' filgħodu, raġel ta' 45 sena mill-Furjana u ibnu ta' 16 sena li kienu għaddejjin minn Taslima f'taxi twaqfu minn grupp ta' nies. Hemmhekk beda argument. Ftit tal-ħin wara taxi oħra misjuqa minħu x-xufier tat-taxi li twaqfet f'Taslima kienet għaddejja minn fuq il-post. Ix-xufier tat-tieni taxi waqaf biex jara xi ġralu hu u hemmhekk insterqet it-taxi tiegħu. It-taxi nstabet abbandonata fi triq il-bir in-Naxxar. Il-pulizija dom għaddejjin bit-tfittxija għal ħalliel f'Taslima ġie arrestat Eritrean ta' 28 sena residenti il-Ħamrun brabta ma' dan il-każ. Raġel ta' 36 sena minn Ħal-Qormi ħelisa ħafif meta tilef il-kontroll tal-karozza tiegħu u ħabad ġo arblu. L-inċident seħħa l-ħabta tas-1:09 ta' wara nofsinhar meta r-raġel kien qed isuq lejn id-direzzjoni tal-imsida. Min informazzjoni li kiseb One News, ir-raġel tilef il-kontroll tal-karozza meta pprova jevita li tajjar qattusa. Għal xi raġuni l-karozza skidjat u baqa' dieħla ġo arblu tad-dawl. Ir-raġel ittieħed minnu fih l-isptar Mater Dei iżda sofra biss ġrieħ ħfief u telaq mill-isptar ftit minuti wara li ddaħħal. Il-karozza Toyota ġarbet ħsarat estensivi.